Aktar minn 6,000 bidwi jmorru l-Pitkalija biex ibijaw il-frott u l-ħxejjex tagħhom, iżda sfortunatament għal snin twal il-bdiewa affaċċjaw numru ta' problemi bħal nuqqas ta' aċċessibilità fil-Pitkalija. Għaldaqstant b'investiment ta' €2 miljun l-Gvern għaddej b'xogħlijiet infrastrutturali sabiex jiġu rranġati t-toroq tal-Pitkalija u jingħataw it-tarmak. Dan fl-istess waqt se jiġu rranġati s-soqfa u t-tinet bilan li jkun hemm aktar iġiene u l-qa aħjar mill-elementi. Apparti dan il-Gvern investa ma' €9 miljun biex jinxtraw ma' 90,000 kaxxa li jintużaw mill-bdiewa u nstabu nieqsa. Segretarju parlamentari għall-bidja Rodrik Galdes innota kif il-Gvern wiret nuqqasijiet kbar fil-Pitkalija li f'40 sena li ilha miftuħa darba biss kien sar investiment fiha. Kenna problema fejn il-bdiewa kienu qegħdin jirċievu l-ħlasijiet tard. Hemmhekk daħħalna garanzija bankarja biex nipproteġu l-bidwi u l-ħlasijiet isiru fil-ħin. Dan l-investiment u l-ħidma li għamel il-Gvern f'dawn l-aħħar 4 snin għall-bdiewa hija ferm pożittiva, kif spjega John Gawci, President tal-Koperattiva Ċentrali tal-Bdiewa. Għaldaqstant, dan huwa proġett huwa ħafna importanti li jenna ħafna snin nistennawh u niggarantixxi li l-prodott x'in jidħol fil-Pitkalija ħajibqa' tolo kwali. Fuq kollox il-Gvern seta' jwettaq din il-ħidma wara li sema l-ilmenti tal-bdiewa u fehem l-istat li kienu qegħdin jaħdmu fih li ma kienx aċċettabbli. Biex mbagħad il-bidwi jkun jista' jaħdem u jkollu post aħjar u finalment anke l-Pitkala jagħmlu transazzjonijiet u l-kwalità tal-prodott joħroġ aħjar.